lura għax-xogħol bi proġetti importanti favur pajjiżna. Propju l-għada li ritorna l-ħidma wara perjodu ta' mistri ħal raġunijiet tas-saħħa, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar investiment ta' 30 miljun euro fl-iktar riżorsa importanti li għandu il-pajjiż, ir-riżorsa umana. Mifrux fuq 6 proġetti varji Ian Borg saħaq li b'dan l-investiment il-Gvern irid isaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala l-aqwa pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Serdu nżommu dak l-ewwel post fejn għandu x'jaqsam l-aktar ammont ta' nies li jaħdmu f'dan il-pajjiż li qatt kellna fejn għandu x'jaqsam anke żgħażagħ. Ma ninsewx li aħna tlaqna f'punt fejn ma kienx hawn kunsens f'dan il-pajjiż li l-garanzija taż-żgħażagħ hija effettiva. Ħaddimniha b'fondi Ewropej, rajna li ħadmet u llum għandna aktar żgħażagħ li jinsabu fid-dinja tax-xogħol. U allura waqt li qed inkomplu nagħtu finanzjament Ewropew ħalli l-garanzija taż-żgħażagħ inkomplu nħaddmuha, qed nagħtu wkoll imbagħad l-għodda lil dawk li jridu jkomplu jistudjaw, masters, dottorat, eċetera. Kif spjega Jonathan Vassallo, il-kap ta' diviżjoni li tamministra l-fondi Ewropej, l-investiment mill-Fond Soċjali Ewropew jiġbor fih diversi entitajiet li flimkien jirrappreżentaw spettru sħiħ tas-soċjetà. Fosthom hemm l-Awtorità tal-Komunikazzjoni bi proġett immirat biex iżid il-preżenza tal-kumpaniji Maltin online. Jirriżulta li minkejja li aktar minn 50% tal-Maltin jixtru minn fuq l-internet u ma biss 13% ta' negozji lokali li għandhom pjattaforma online. F'kumenti ma' One News, Stephen Aġus mill-istess awtorità fisser kif dan l-investiment se jindirizza dan il-vojt. Iva dan il-programm fil-fatt ħajuri x'inhuma l-benefiċċji ta' e-commerce, ħajuri x'inhuma r-riski, kif wieħed jista' jpenetra markets oħra, pereżempju barra t-territorju Malti, ta' kif wieħed jista' jimplementa digital marketing, ta' kif wieħed jista' jara il-reġim ta' taxxa kif jaħdem u affarijiet oħra. Hopefully ġifieri bħala programm holistiku jkun jista' jgħin dawn l-SMEs imorru online. Min dan l-investiment ta' 30 miljun euro se benefika wkoll l-MCAST bl-iżvilupp ta' 8 programmi ġodda ta' edukazzjoni ogħla. L-investiment jinkludi boros ta' studju li laħqu l-miljuni kemm għal studenti fil-livell ta' masters u dottorat kif ukoll għal dawk li jridu jwettqu proġetti ta' riċerka lil hinn mid-dottorat. Imsieħba hemm ukoll il-Jobs Plus b'aktar taħriġ u inċentivi għal min irid jidħol fid-dinja tax-xogħol waqt li tkompli tissaħħaħ il-garanzija għaż-żgħażagħ li dan il-Gvern introduċja f'eżempju għal bqija ta' sħabna Ewropej. Dan kollu fil-mixja lejn soċjetà ġusta illi tippremja il-bżulija.